ċow l-avukat Dr. Sharon Mizzi. Id-drittijiet tal-uliet. X'inhu huma id-drittijiet tal-uliet? Għandhom jibqgħu mal-missier jew kellha mal-om? Jew inkella għandu jintlaħaq f'tejjim bejn il-missier u bejn l-om? Meta jkun hemm separazzjoni tal-koppja. Il-manteniment huwa importanti illi jkun fiċċert il-qiegħed jingħata lill-uliet miż-żewġ partijiet kemm mill-om kif ukoll mill-missier? U x'kontroll hemm? U x'kontroll hemm fuq il-manteniment illi l-missier ikun qiegħed jagħti l-itfal jew viċi versa? Dan huwa s-suġġett li l-usa li diskutu fl-imkien ma' l-avukat Dr. Sharon Mizzi. Illum ġurnata minn dawk li ħassejt qafsa ta' qalb mill-ewwel sekonda li ftaħt għajnejja. Ipprovajt inderri bħas-soltu. Xogħol bdejt fis-seba' ta' filgħodu, meeting wara l-ieħor, xorta tgħija. Bl-ewwel break xi siegħa u nofs qabel bdejt l-aħħar meeting fis-satejn u spiċċa xi l-erba'. Wara daħalt żewġ qadijiet li xtaqt nagħmel u issa l-ewwel sekonda kwiet waħdi. Nimmissja lill-uliedi bil-kbir. Inweġġa' bil-gideb li qed titmagħhom. Inweġġa' bil-gideb li qed ixerdu fost l-innoċenza tagħhom biex min għalihom jiddefendu lill-omhom. Inweġġa' bin-nuqqas tagħhom u lill-psikoloġisti ta' parsi ta' tfal imqabda mill-qorti biex tagħmel laqgħad bejnhom u bejni tiġi tgħidlek illi dak mhux xogħla. 65 euro please, cash, check jew card. U kiek irid tagħmel ix-xogħol li qabditek il-qorti kemm kont ser tieħu. Nirrealizza li biżmilli għadda miraklu wrid ikun li jerġa' jkun hemm relazzjoni mulieti. Iżda mirakli jseħħu. Naf li jgħajewni mentalment. U qed nirrealizza li bla ma naf meta nkun hekk nimla l-ġurnata biex ma jkollix ċans naħseb. Ma nafx hux sew. Iżda b'xi mod irid inkampa. Għajnuna tfittex kemm tfittex l-ant raġel ftit sassib. U mnalla jkunu l-ħbib ta' vera li jridulek il-ġid. Nistema ftit pessimist, imma wara li tgħaddi minn dan tifhem mod ieħor. Dewmin ta' tliet xhur COVID plus tliet xhur nofs vaganzi plus xarejn oħra għax ma telgħux. Vera l-qorti qiegħda hemm biex ittawwal. Fit-tmien xhur nofs il-każ għadu mwaħħal u ma sar xejn ta' barra minnhom. Aktar minn xarejn għal notifika tagħha biex forsi tasal u għadha ma wslitx. Fil-konfront tiegħi f'temp ta' 36 siegħa waslet. Jitkellmu fuq il-vittmi kollha barra l-irġiel fi sitwazzjoni bħal tiegħi. Nuħu nifsil ġewwa, nfittex kuraġġ u nkompli għaddej bit-tama li xi darba jilna xili nara lill-uliedi. U nilqgħu magħna lid-Dr. Sharon Mizzi. Intuha merħba, kif inti dottoressa? Tajba, grazzi. Inti? Apprezza li qiegħda magħna ninsab tajjeb, nħu gosab nintaqa' miegħek bħalma dejjem ngħidha huwa għesit kbira l-istazzjon u l-programm tagħna u fuq kollox privileġġ għat-telespettaturi tagħna li jistgħu jiddiskutu dawn it-tip ta' suġġetti illi jolqtu fil-laħam il-ħajr il ħafna familji u sitwazzjonijiet fih dan il-poplu Malti u Mawġi. X'dellek l-ewwel minn dak illi smajt minn din il-ġrajja, din hija ġrajja li hija vera, veritiera, vuol diri, sinċira. Fl-opinjoni tiegħek, ma taħsibx li kultant hija krudilta li missier idhom biex jara lill-uliedu, il-COVID issa, sitwazzjonijiet, vaganzi, fidejk? Ara Karl, bħal kollox jeżistu każijiet li huma ġenwini. Nisa li huma ġenwini, irġiel li huma ġenwini u nisa u irġiel li mhumiex ġenwini. Ħanibdew minn dik il-premessa. It-tfal huma ġenwini dejjem. U iktar kemm ikunu żgħar huma ħafna iktar ġenwini. Meta nisma' xi ħaġa bħal di, ir-reazzjoni tiegħi tkun fuq żewġ binarji. Jeżistu każijiet kif qed ngħidlek u missierijiet illi verament u sinċerament qed ibatu minn din is-sitwazzjoni u jeżistu missierijiet illi huma inqas ġenwini sfortunatament u qed jinħbew wara din is-sitwazzjoni. Meta tgħid inqas ġenwini, xi ġellek taħseb dan? Issa. Jew xi waslek għal dan l-istatement? Għaliex inti qatt ma tista'
kif jgħid l-Ingliż, at face value tagħmel assessment jekk bniedem ikunx ġenwin jew le, però meta inti tkun għaddejja bi proċeduri kif aħna kellna ħafna opportunità niddiskutu, kemm tal-medjazzjoni imbagħad eventwalment tal-kawża, ikun hemm ċertu indizzji illi inti tibda ssaqsi bħala l-avukat forsi tal-kontroparti u anke l-imħallef innifsu fl-awla, mhux fi stadju ta' medjazzjoni għax kif nafu fil-mediation m'hemmx imħalfin illi jkunu preżenti fis-seduta, illi jibdaw juru mod ieħor. Jiġifieri naħseb l-ewwel distinzjoni li trid issir hija u l-punto di partenza li rridu nitilqu minnu huwa proprju minn dak il-prinċipju. Issa nifhem il-concern u l-weġa ta' dak li jkun palma għandna hawnhekk f'din il-feature. Però naħseb illi l-eżami illi jrid isir u ta' kull, kif nitkellmu ħafna drabi intu jien, ta' kull familja u kull ċirkostanza differenti. Jiġifieri inti trid teżamina kull familja u kull ċirkostanza. U naħseb l-ewwel li trid tibda huwa bil-pattern illi kellha dik il-familja qabel ma beda d-disgwit. Dak huwa l-ewwel analiżi illi il-ġudikant u l-avukat kemm tagħha u kemm toħra irid jagħmel. Għaliex kultant Karli konna sitwazzjonijiet ta' nies illi jkunu ftit preżenti fil-ħajja ta' wliedhom u hawnhekk m'iniex qed ngħid affarijiet illi qatt ma smajna u f'daqqa waħda meta tibda s-separazzjoni l-affarijiet jinbidlu mill-lejl għan-nar, nibdaw insibu ħafna iktar ħin, nibdaw insibu iktar flus biex forsi nixtru iktar rigali u iktar it-tfal indawruhom favur tagħna. Jiġifieri jista' jkun illi jekk inti jkollok ħsieb tajjeb għax forsi tkun qed tirrealizza isma jiena ddedikajt ħafna iktar ħin ix-xogħol, ħafna iktar ħin l-affarijiet tiegħi, jista' jkun illi inti tkun qed tara b'mod tajjeb illi issa l-iżball għaraft l-iżball li għamilt. U dak allura min ikun qed jirraġuna b'dak il-mod għandek tgħinu. Però mbagħad għandek fuq il-vers ieħor nies illi ma jimxux hekk u jibdaw jaddottaw din l-istrateġija mhux għax verament ikunu jridu iktar ħin mat-tfal, imma għax ikun hemm raġunijiet oħrajn. U ħafna mhux ħafna, xi ma nkunx korrettek ngħid ħafna mid-drabi, ikun hemm drabi illi min jażel illi jmur għal dik l-istrateġija ikollu f'moħħu n-nuqqas ta' pagament ta' manteniment. Issa, dik hija bottom line kultant bniedem fejn irid jasal. Ma rridx ngħid illi dan ir-raġel din l-istorja li rajna huwa dan il-każ. U allura qabel ma aħna naslu għal dawn il-konklużjonijiet, naħseb għandu jkun hemm sensiela ta' kif ħanajt, mhux testijiet, imma li inti tara bl-eżempji fil-konkret bniedem għaliex qed jagħżel illi issa jkun hemm co-parenting. Il-qrati tagħna dik jifmuha u tant jifmuha illi fid-deċiżjonijiet tagħhom preliminari dejjem jagħtu kura u kustodja konġunta, jiġifieri li d-deċiżjonijiet ikunu bejn tnejn u jkun biss meta huma jibdaw jaraw il-pika illi jekk waħda tittibat it-tifel futbol, ieħor ma jrix, jekk wieħed irid jibat it-tifel swimming u l-oħra. Allura mbagħad il-qorti tiddeċidi tgħid isma' di għal ġid ta' tfal, xi ħadd irid ikollu il-poter ta' deċiżjoni. Li hija kultant u hawnhekk fejn l-irġiel u għandhom raġuni illi jillamentaw jgħidulek imma allura jiena issa minn unit ta' familja fejn aħna konna qed ngħixu taħt l-istess saqaf u jekk jiena nidħol filgħaxija qed nara lill-ulied issa forsi qed narhom sija qabel ma jmorru jorqdu u daqshekk jiena ħa niġi ristrett għax din niddiskutuha ħafna kemm ma' avukati kollegi u kemm mal-klijenti tagħna. Jien ħa niġi ristrett issa illi dan it-tifel ħana raħ it-tlieta u l-ħamis għal xi tliet sigħat u tliet sigħat u sleep over 24 hours derba fil-ġimgħa għax dak huwa l-pattern lill-qorti jissoltu tagħti fil-ħinijiet skolastiċi. U dan huwa l-bilanċ diffiċli ħafna Karl illi żomm il-rutina ta' tfal ma' drittijiet tal-ġenitur. Ħansaqsik mistoqsija qabel ma mmorru għal dan il-klieb.
għalix naħseb li juwa interessanti li naraw dan il-feature u koll siltiet mill-programm u diskussjoni li kellna narit li ta' li għadda. Jina t-nifmek perfettament u għed t-tkellem mod ġenwin u mod rett u mill-esperienza tijak. Pro, għandi mistoqsija jekk għalik. Meta jkollok raġel u d-diemek? U jkollok mara u d-diemek? Hemm differenza fis-sens li meta jkollok mara aktar hemm ċans li ġibha żewġ mal-qra titana milli jkollok raġel. Innaħseb li iva. U diri temmen illi tiddefendi mara u aktar faċli milli tiddefendi raġel. F'ċertu affarijiet, għandna t-nitkellmu fuq it-tfal. Għax imbagħad ovvjament hemm affarijiet fejn in-nisa għandhom żvantaġġ ukoll. Imma jiena naħseb minħabba l-kultura tagħna u ġilli ddiskutejnija wkoll jiena u inti dik. Illi l-ġenituri tagħna, ġifieri sa ġenerazzjoni ilu, kienu l-ommijiet illi kienu jkunu ħafna iktar id-dar. U kienu l-missirijiet. Ma allura bżonn illi kienu xi ħaġa. Jista' jkun. Wasanna. U jien naħseb illi l-qrati se jiena m'iniex awtorità, ma dak li nara u dak li qed naħseb qed ngħid, mhux neċessarjament illi għandi raġun. Illi eħe allura jista' jkun illi ħajkun iktar, jkun iktar faċli illi inti awtomatikament u nies jgħidulek, jiġifieri għax jiena mara allura jew jiena raġel li fisser illi irrid nagħmel iktar sforz. Il-verità kif ħat ibbilanċja bej l-istabilità u r-rutina għax orrajt ngħidu co-parenting, ngħidu illi naqsmu mela l-ġimgħa. 50-50. Għajd li inti b'mod prattiku, jiena u inti adulti, inti jien ħa nitkellem għalija, jien m'iniex lesta pereżempju li ngħix 3 f'post naqsam il-ġimgħa u 4 f'post ieħor. Jekk ikun hemm iċ-ċirkustanzi jekk ikun hemm bżonn tagħmel hekk ma tagħmilniex. Ifimni, jien dan huwa l-argument aħna dejjem niddiskutu ta' wordiri u ħadd pjaċir narid li tal xina kont qiegħed fuq din in-naħa u bdejt nagħmel ċertu mistoqsijiet bis-saħħa tiegħek li tantu tant għallimtni u għallimt l-eluf ta' Maltin u Għawċin b'mod partikolari fuq dan is-suġġett. Ħan niftakru daqsxejn ġara nhar it-tlieta. Interessanti, aħna ħan jeħdu n-noti, ħalli imbagħad inkomplu għaddejjem din is-sessjoni. Ħan niftħu l-linji tat-telefon dal-waqt bqgħu magħna. Mek il-problema hi tal-vito tal-Convention Article 12 li għandhom dritt tal-vuċi. Għandhom dritt tal-vuċi it-tfal. Issa din hija kontroversja daqsxejn ukoll. Għax inti għandek orrejt jekk qed jgħid il-verità t-tifel jew tifla. Imma jekk ġie brainwashed, jekk ġie MGL biex jagħmel dak ir-rapport. Bħalma ħafna drabi jsiru. Mbagħad x'nagħmlu? Nitfgħu l-missier il-ħabs jew l-omm il-ħabs u mhux veritiera kellna fil-pubbliku Nicholas Azzopardi li miet. Kiteb ktieb il-Ministru llum Everis Bartolo kiteb ktieb fuq u għamel mal-kamellieri. Dan fil-pubbliku l-LSI tgħidix. Jiġifieri dan mhux ġust li inti taqla fuq George Pell tal-Awstralja, Assis Kardinal. Issa u arrestaw. Qas nafx m'għamlulux. Mbagħad mhux veritiera. Mi ħajġibhom lura. Kull sekonda, kull minuta, kull ġurnata, kull sija, kull ġurnata, kull ġimgħa, kull sena li tgħaddi, li persuna mċaħda minnu lieda għaliex għamil takkużi folots u dan mhux qed nidħlu fil-fond biex insibuha mhux veritiera jew le. Għax ħajġri mbagħad fuq Parental Alienation 50-50 ma taħdimx għall-ewwel titnaqqas it-texwix u tnaqqas l-affarijiet prevention jiġifieri jekk tagħmilha 50-50 imma jekk għandek wieħed mill-ġenituri huwa marit mentali sewa dan l-esperti ta' barra qegħdin jgħidu mhux jiena Anthony Cauchi jiġifieri fis-sens dan huwa provati li jekk hemm mart mentali li wieħed mill-ġenituri qed jagħmel dik il-pika li dejjem insemmu. Għax normalment il-pikka tinħoloq minn ġenitur wieħed, mhux it-tnejn, li ieħor jew l-oħra tittifendi, dejjem tittifendi jew tirratjalja. Allura dak qed tipprova tagħmel il-pika. Hija pathological ngħidula fit-termini ta' mental health issues, li dan il-ġenitur qed jawi jimmanupula jagħmel minn kollox biex iħassar iċaħħad. Iħassar il-memorja ta' dak il-ġenitur għandna hom, jiġifieri ilha ma tara tfal 6 snin. Mhuwiex ġust. Mhuwiex ġust. Kulli mhux ġust. Ma hemmx digrit mill-qorti jew le. Issa jekk hemm digrit mill-qorti kal, il-problema għax naf li semmejta qabel ukoll li qed għax jekk hemm digrit.
Aħna Steven Miller, Dr. Steven Miller huwa l-espert tal-Amerika ta' Parental Alienation. Jgħid li s-sistema qed iġiba bil-kontra. Għalhekk huwa il 50-50 equal shared parenting mill-ewwel ġurnata tas-separazzjoni. Huwa importanti ħalli ħadd ma jiċċaħħad il-ħadd. Exclude każijiet, imma l-każijiet mhux li naqbadu nagħmel rapport. Issa kien hawn tal-appoġġ fuq televiżjoni ieħor qalu 100 każ fix-xahar. Waħda min-nisa kull erba' qed jiġi msawta. Jiena ngħidlek ukoll li hemm fil-pulizija ħarġet sqarrija fit-2018 li wieħed minn dak ir-rapport kull erba' huma minn ir-riġiel. Fejn huma s-support għall-irġiel? Fejn hawn shelter wieħed għall-irġiel? Fejn? Imma m'hawnx l-unika wieħed. Laqqas wieħed mur tħabbad il-bieb jitkubik. Inti qed tiġi msawwar. Ma tarax. Ma jemnux. Mhix din is-sitwazzjoni u nibqgħu ntambru fuq it-televiżjoni, fuq kampanja sħiħa, fuq il-billboards, fuq tal-basis, dejjem il-ħin kollu u r-raġel qed jaqbad il-mara bilda. Jiġifieri l-vuċi tat-tfal fejn qiegħed? Il-vuċi tat-tfal qiegħed hemm għall-premessa għax l-aħjar interess tat-tfal. Fejn hu l-aħjar interess tat-tfal? Jew inkella din il-50-50 inti semmejt l-avukata Sharon. L-iskapitu tal-mantiniment. L-iskapitu tal-mantiniment. Aħna ma rridux it-tfal xi jridu. It-tfal ma jridux flus u materjal l-imħabba u l-ozza u l-preżenza tal-ġenituri. Qed inkissruhom. Inkissruhom qegħdin. Meta jkellek familja mkissra għandek soċjetà mkissra. Jekk fil-familja jkellna soċjetà familja b'soda, anke kif tkun single parent, għandek soċjetà pajjiż aħjar. Okej, dak ġara nhar it-tlieta li għadda waqt il-programm fil-Living Show anke wkoll miegħi kelli lir-Romina u għadna niddiskutu dan is-suġġett flimkien ma' xiren ta' telefonati li ħa nagħmluhom ukoll minn hawn f'talħin ieħor disponibbli f'xandira diretta llum it-30 jum ix-xahar ta' Ottubru għat-telespettaturi tagħna. Ħammur fl-aħħar waħda tgħidli l-laħba fejn mort, imma għamel statement illi it-tfal mhux flus iridu, mhux affarijiet materjali, imma l-preżenza tal-missieru tal-omm. Naqblu l-koll, naħseb. Il-liġ, il-ratitana jaqblu maħħadi? Jow inkella jissapport jawa di? Jissapport jawa ħafna. Iktar milli kultant jahzbu n-nis. F'dal argument kollu, umma Karl, għaxana jina nemmen illi memx xi soluzzjoni, ġifiri l-argumenti ta' sur Cauchi, umma validi, ħafna. Imma, inti ma tistax. Validi emozjonali, jom mhux prattiċi. Fis-sens jien qed ngħid illi huma right validi, kif qed tgħid int min ħajnnega jew inkella min ħajkun kontra li tfal iridu l-omm u l-missier. Ħattu naħseb. Min ħajnnega li l-idea l-omm u l-missier ikunu fil-preżenza ta' tnejn li huma ma' tfal. Ħadd. Ekku. Imma fir-realtà dir qed ngħidilna, jekk inti għandek żewġ affarijiet ma jinsox joqogħdu ħdejn xulxin il-petrol. Il-fuel ħdejn in-nar. Jekk tpoġġihom x'jiġri? Jisplodi. Issa tgħidli kulħadd hekk? Le. Għax hawn forsi jmien li kif għadna kemm il-darba li tant jikkoperaw, jikkoordinaw, illi qas tinduna li huma separati. Jiena naf min illi kien ilu separat minn mal-mara tiegħu, tfal kibru, ħadmu id fit. Meta ġiet niqsa l-eks mara tiegħu, kpija. Għax jibqa' rispett. Issa ma kienux kompatibli li jibqgħu jgħixu fl-imkien bħala koppja. Imma bħala bniedem u bħala umanità kienu jirrispettaw lil xulxin biex ma ngħidlekx jħobbu lil xulxin bid-differenza. Naqbel, jiena dan l-idea tal-co-parenting li jsarraf però l-itfal noqogħdu nibatuhom minn post għall-ieħor għax irridu noqogħdu attenti hawnhekk x'qed jiġi suġġerit, x'qed inħarsu biex xed nissuġġerixxu bil-mod kif inkabbru, inrabbu t-tfal fl-imkien. 50-50. Ifisser allura, eżatt, ifisser illi ġurnata mal-om u ġurnata mal-missier. Ġimgħa u ġimgħa? Tliet ijiem mal-missier, eżatt, u erba' ijiem mal-om u ndawru. Tlieta u tlieta. Ġimgħa u ġimgħa. Eh, ndawru, alright, fimt. Tlieta u nofs u tlieta u nofs. Issa, biex ngħidu, kenna deċiżjonijiet hekk, għaliex?
għaliex hemm tfal illi huma mrobbijinek speċjalment fl-isfond ta' meta għandek ġenituri li jaħdmu b'shifts u b'rosters u ġeneralment issib ġenituri illi jaħdmu b'rosters u b'shifts kontra xulxin. U allura anke meta dan nies kienu flimkien, it-tfal kienu qed jiġu mrobbija miż-żewġ ġenituri. Dika narawa li taħdem u l-qrati tagħna jagħtu deċiżjoni f'dak ir-rigward. Però meta inti jkollok ċirkostanzi ta' nies illi jkollok forsi l-omm illi tkun kmien id-dar biex hijek ġew it-tfal mill-iskola qiegħda hemm. Għal-missir għandu xogħol illi jirritornalek fis-sitta seba' kultant it-tminja, mbagħad f'daqqa waħda għax bdejna s-separazzjoni, allura f'daqqa waħda issa rridu l-co-parenting, jiena nemmen ħobni u bodni illi jagħmlu tajjeb il-qrati tagħna li iżommu man-normalità ta' dak li s-soltu jagħtu bħala aċċess. Irrid inkun ċara x'qed ngħid hawnhekk, Karl. Il-qrati tagħna ma jgħidulekx inti m'għandekx dritt illi t-tfal tiegħek tarahom kuljum jekk inti trid, dak aħadd mhu ħajneħħiulek dak id-dritt tiegħek, u f'dawn it-tip ta' argumenti jiena qatt ma smajtha di, jiġifieri rridu nkunu sinċiri, rridu nkunu veritieri, jiġifieri l-ebda qorti qatt mhu ħadd għajdlek jekk it-tfal tiegħek fis-sa tej u nofs jispiċċaw l-iskola, fi tlieta u nofs jispiċċaw mill-iskola, muru iġborhom għamel sa tgħid tlieta magħhom kuljum jekk inti trid u jekk ix-xift taħħom għax illum it-tfal ikollhom ħafna affarijiet jippermetti il-qrati tagħna u hija din l-importanti li ngħidu, il-qrati tagħna li jgħidulek aħna rridu li fis-sena skolastika laqas fis-summer holidays jew Easter jew millitijiet u hekk, aħna rridu illi fis-skola fis-sena skolastika daw it-tfal għall-inqas mit-tnej sal-ħamis għax imbagħad għandek il-weekend il-ġimgħa s-sibt u l-ħadd ikunu bbażati x'imkien biex huma mhux joqogħdu jiġru bil-basket, bil-timetable, bl-uniformi, bil-kodba, minn dik ir-residenza r-residenza l-oħra. Il-preferenza tmur għand l-omi u għand il-missier? Issa, il-domanda tiegħek inizjali, jiġu preferiti in-nisa? Jiena ngħid, inizjalment, minħabba l-background li aħna għandna, iva. Però, jekk inti fi-stadju ta' meta jkollok smieħ ta' kawża, turi li jisma' is-sitwazzjoni tal-familja tagħna ma kienitx hekk, jiena kont missier li kont preżenti u kont kapaċi fit-trobbija flimkien ma' marti u anki kieku stess inti f'dak iż-żmien ma kontx u inti llum disponibbli li dik tagħmilha, però bil-fatti u bil-verità mhux għax ikollok sekond fini li jisma' mela jiena għaliex kultant u dan huwa d-dispjaċir, Karl. Dan huwa d-dispjaċir. Jiena nemmen pjenament illi l-ġenitur it-tnej li hekk għandhom bżonn it-tfal. Kif qed tajjeb inti l-input tal-missier u l-input tal-omm. Però dak kellu jkun hemmhekk mill-bidunet. Ejja ngħidu ma kienx hemmhekk mill-bidunet u forsi dak li jkun jgħid orajt, imma jiena issa derli li forsi fil-passat għamilt żballu nixtieq dik nemmen da, imma jekk verament inti trid tagħmilha għaliex hekk hu tajjeb għal ġid tat-tfal tiegħek. Issa jiena naħseb ukoll jisek antiċipajtni inti llum, Karl, jien naħseb ukoll li wasal iż-żmien. Kont qed niddiskutiha ma' xi ħadd qabel ma ġejt hawnhekk. Li wasal iż-żmien illi fil-kawżi tagħna però mingħajr ma ningombraw u ma nikkomplikaw u ma ntawlu ħafna iktar il-proċeduri. Illi it-tfal ikollhom l-avukat tagħhom fil-kawżi wkoll. Għax jiena nsib illi f'kontestazzjoni fej il-mara għandha l-avukat u r-raġel għandu l-avukat, it-tfal jekk għandek sitwazzjoni ta' pika ma' waħda lieħor it-tnej li huma huwa tfal illi d-drittijiet tagħhom mhux qed jiġu ikkawtwalati. Tgħidli ma jeżistix l-avukat ta' tfal? Jeżisti l-avukat ta' tfal, però l-avukat ta' tfal jeżisti jekk inti tagħmel talba u tagħmilha biex ikun hemm konsulta mal-avukat ta' tfal. Jien naħseb oriġinarjament il-liġi jekk kienet, intiża, ġifieri ħsieb tal-liġi jekk kien. Illi fil-kawża quddiem l-imħallef għandu jkun hemm l-avukat ta' tfal li jkun preżenti li hu jarbel u jara ma jarax la l-interessi tal-mara, la l-interessi tal-raġel, ja la l-interessi ta' dan it-tfal, ovvjament ħajkun hemm ħafna ċirkostanzi li ħajjiddeterminaw. L-età ta' tfal, il-pattern ta' tfal, il-roster tal-ġenituri kif inhu, daw it-tfal qabel ma bdiet il-kontestazzjoni l-kwistjonijiet kif kienu qed jgħixu ma' min huma komdi jekk hux ma' żewġ ġenituri, ma' wieħed, ma' waħda ħafna iktar, ma' ieħor ħafna iktar. Jaraw kollox u jagħmlu r-rakkomandazzjonijiet tagħhom biex naslu
għal l-equal sharing. Iva. Imma jekk minix kontra taħ, ma basta li ssir b'sinċerità. Imma jekk ikun hemm li ara. Mela, jekk ikun hemm l-equal sharing. Ma taħsib li ħataqta dan kollu? Mela, liġi qed timponi l-isma. Inti ħad tissapara, għamilt il-proċess kollu, l-medjazzjoni, bla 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 bla. Però equal sharing fuq it-tfal u fuq kollox. Jekk xi ħadd minnkom infalli m'hemmx second chance. Ekku. Nagħmel hekk. Isma, għaliex. Għax inti bil-liġijiet u bid-deċiżjonijiet li qegħdin jittieħdu, xorta jkun hemm falliment. Fis-sens li jkun hemm jikser il-ftehim li jiena tagħmel qrati tagħna. Biżibilju minnhom daw, suppost jagħmlu hekk, suppost jagħmlu hekk, suppost jagħtu l-mantiniment, ikun hemm. Ikun hemm. Allura aħna x'qegħdin ngħidu? Inti stajt taħdimha fl-inverse, ma naqbilx tam. Ma jiena ma nafx, dan huma kollha għedejak. Qed niddiskutu. Ħammorru għal human rights, dit il-human rights ħadd jħantiju lek ukoll. Alle, 50-50. Sa skont iċ-ċirkustanzi dejjem. Għaliex tajt ngħid. Skont iċ-ċirkustanzi, jekk inti għandek wieħed mill-ġenituri li huwa mhux qabli biżejjed biex tafdal it-tfal miegħu, pereżempju, riċentiment jumejn ilu, l-Ingilterra omm tintbagħat il-ħabs wara li ħallit lil binta adolexxenti tagħha li kienet qiegħda tmut fuq is-sofan waqt li marret ġopab. Din hija t-tifla ta' 13-il sena. Issa tgħidli u hija każ iżolat, jien ngħidlek li jsiru minnhom mijiet ta' kuljum madwar id-dinja. F'pajjiżna kważi qatt ma smajna ħa nagħmlu hekk. Imma li rrid ngħidu li isma' kultant li qal dak is-sinjur li qal is-sur Anthony Cauchi qal illi għax l-irġiel jipenġuh monstru kultant huwa minnu li raġel f'dawn l-affarijiet jitpenġa monstru. Bħal meta raġel jitpenġa monstru li qed jerfa' xi affarijiet kbar jitpenġa monstru wkoll li huwa ta' detriment għal mara. Il-maġġoranza huwa hekk ta' każijiet ta' violenza domestika huwa fatt. Bil-banda l-oħra nsibu wkoll percentaġġ forsi żgħir, kemm mhu żgħir illi ir-raġel jiġi abbużat ukoll mill-partner tiegħu, mill-mara tiegħu. Forsi hawnhekk m'aħniex nagħtuh wisq importanza. Li rrid ngħidu illi jekk inti tagħti l-libertà kollha illi jisma' intom bħala familja ħadd ma kien jaddattalkom kif tmexxu. Issa kull mem hija separazzjoni, il-koppja m'għadix kompatibbli għal flimkien. Imma, la hemm l-uliet, intom xorta waħda għandkom l-obbligu illi tibqgħu maqudin għal ġid komuni ta' wliedkom. Jekk dan mhux se jsir imbagħad wara niddeċiedi fejn hu l-aħjar għat-tfal. Ma nafx jekk taħdimx. Għaliex ħafna drabi kultant jgħidu lek, jekk ma taħdimx bis-sewwa titaħdem bid-newwa jew bil-maqlub insomma. Jiġri ma nafx qed nistaqsi dan kollu għaliex l-argument tas-sur Anthony Cauchi u tas-soċjetà tiegħu, tal-awareness tiegħu li qed jgħajjem kemm ireġġi il 50% equal sharing dik. F'sitwazzjoni ideali naslu għal dak il-punt, Iva, għaliex m'hemm xejn kontra, anzi l-istudji juru illi t-tfal ovvjament għandhom id-dritt u għandhom il-bżonn taż-żewġ ġenituri. Però naħseb illi qabel ma naqbdu u ngħidu awtomatikament irid jiġri hekk, meta inti għandek kontestazzjoni bej koppja, ma naħsibx illi tista' tkun daqshekk faċli s-soluzzjoni, naħseb illi l-koppja trid taħdem flimkien u jekk mhix kapaċi taħdem flimkien, irid ikun hemm il-makkiniżmu illi jkun parti mill-istruttura, parti mill-istruttura tas-separazzjoni. Karl, naħseb illum irridu nħarsu separazzjoni u setup u l-proċedura trid tevolvi. U għalhekk jiena ngħid, mhux biss iktar l-avukat ta' parti u l-avukat oħra, però jrid ikun hemm l-avukat ta' tfal li ħajara d-drittijiet u l-interessi ta' tfal u naħseb għandha tkun obbligatorja wkoll illi mhux biss fis-sessjonijiet tal-medjazzjoni, għaliex inti taf illi fis-sessjonijiet tal-medjazzjoni l-koppja ħad tiġi imħajra, mistiedna biex tirrikonċilja. Jiena ngħid illi rridu mmorru pass oltre minn hekk. Naħseb illi rridu mmorru pass illi l-koppja tittiġi malma ċertu parental skills importanti ħafna
ħafna importanti. Jeżistu courses illum li billiġi mhumiex obbligatorji, jiena ngħid għandhom ikunu obbligatorji. Għandhom ikunu obbligatorji fil-medjazzjoni u għandhom ikunu obbligatorji fil-kawża. Bil-miegħek, skuża. Għax inutli. Perfettament. Inutli, inutli, Karl, jekk inti f'sitwazzjoni ideali ħatilħaq ħatmur. Mela, l-argument aħna qed niddiskutu kif ħanaslu hawn. Però biex naslu hawn iridu nibdew minn hawn. Issa, jekk laqqas biss għandna punto di partenza li qed naqblu t-nej fuqu u waħda tajt mod u l-ieħor qed jgħid ieħor, żgur li inti m'intix ħatasal għall-ġid tal-familja tiegħek. L-ġid li tibda tajt minn fejn ħanibda. Eżatt. Aħseb wara kemm ħanasal biex naqsam l-affarijiet li għandna fis-sens il-50-50 sharing. Okej, ħanieħdu l-ewwel telefonata għalqu l-volum tat-televiżjoni. Hello, insemmilkom hi. Insellimlek, ħabib. Ħanejke, jien għandi żewġ tfal. Inti għandek żewġ tfal, eh? Tiflaw tifel. Issa, il-problema li għalali vera llum dan u tifel għalali problema fuq xi sodda. Għax għandi tifel jiena, għawa me hyperactive, jien irid jaqbiżek mill-gallarija. Triple AG, insomma, u jaqbiżek mill-gallarija. Issa jikobol m'għandix, komra ta' sodda jgħodu erba' min-nies. Issa, il-gallarija niftaħa fix-xitwa u sajf. Niftaħilu għax inkellek ta' longa jifforoti. Issa jiena s-sodda li kelli jiena minn ta' tfal u kienet il-kbira. Għax dak hawn il-kbira u ż-żgħira. Ara xalaqtilu minn fuq għall-billej biss, għall-billej biss sa biex ngħid laqgħet billejku ħadd il-lopjatiku. Darba minnhom konti qatt nam somma u smajtu n-nisa minn ġa s-sodda qabel ma laqtilu. Minn aħħa jaqbiżdim il-gallarija għax għammittilu għall-billej laqtu nagħmel fuq. Mix tal-li jek, ħatumna ġalla, għalla għagġi tal-appoċ. Għatli t-tiftaħilu, għatla bħala mill-li kalta minn taħti dejk, li jena niftaħilu. Għatli marriċ, għatla li, ta' minn liċ, għatta xa kitmull la' s-sitti, kolli għalli kalta li t-ġej ta' bel-rapport. Raġa ġetu għara ġe ma' unos, għatli ma' ftaħtiċ, għatla għatli, għam mill-li kalta minn taħti dejk, għax jena, la' enna xieru kif ta' minn li, għatli marriċ, għatla ma' t-ġi bel-polizija, biex tal-li ġaw il-polizija. Pani fħieħ, xaħam ta' tal-appoċ, u spettur u polizija, jissa kriminali ġejna, ħadduhom id-deba u t-sarwa għom, t-fetta għaw t-sissi u nofs u t-flata t-misni, għat-jara għillom jimman t-jara ġa t-deba u id-daħlu għagġa t-ċella u koll, u t-farru għarri, għafmu għom bieċa mill-qaddi, k-s-serje tal-li għadda fil-pajis, ħanajdak xaħmunna ta' 24 si għam sakrin, ijem u jenaw, u għarraj ta' għasli għanna kriminali għtinna jow xaħmunna. All right. U smiċċajna qed narahom darba fil-ġimgħa tfal. U tfal jixtu jiġu magħna, kif imorru narahom ġal għasek jieħdu nantessoru hekk ta'. Iġibulna hawnhekk Santa Vena, all right, it-tfal mill-erba u kwart ta' ħamsa u kwart, all right. X'għamel? Supervizjonat. Ngħidlek jiena x'għamel. Mara s-soru għad tistgħu tit-tifel. Tawħ il-pillola tal-kalmanta ma għalunnix li jenna l-għallu waqqas il-lommu. Għetu t-għallu bil-mohbi. All right. Il-tifel għet jgħidha t-għallu il-pillola zaħra. Għet ma jgħodix t-ibda s-saltu s-soru fuq saħħu fuq kuxteħ, għu fuq deħ. All right. Belkuħ t-tifel, dik li nafim, belkuħ, jgħu il-kalla jieġi, jgħajtin minn s-sludaw, it-tfal, għak jieġi kalla għardel, it-tu għu minn s-barrani, mitaħna rridu għu mitfal, xie t-viri. Eh, anka tlajna l-qorti, għastu fejnu maddu għaletti għak u folot, li għandu, għalajda kamandu folot. Mela għallunna li maħna maddu għal skola, bilġu, maħna kermu l-medem, għatli la citazzjoni għadha mandek. Għatli dejem battu għamblike, dejem battu għam tani s-sitfall. Kit bufola, dakku la pos li għaw, l-annimali li għaw, nafħal pajil. Ok, aħna ovvjament smajna hemmhekk il-verżjoni ta' dan is-sinjur, jidher li kien emozzjonat ħafna. Tant iħossuhom tant komm din nies illi tant kemm tħanna fil-qlub ta' ħafna nies illi tant forsi jinsew illi jkunu qegħdin fuq mezzi li jista' jsegwihom kulħadd. Okej, ma tantx hawn biss tikkumenta fuq dak li smajna. Jalla li l-awtorità ħadet il-passi għal ġid ta' kulħadd. Jalla, nimmaġina illi nħoss illi naħseb illi jeksar. Biss bil-banda l-oħra dawn in-nies illi għadna kif smajna huma weġġa. Issa jekk hemmx mezzi kif jistgħu jiddefendu lilhom infushom mod,
jekk m'hemmx, jekk hemm mod u jekk m'hemmx, irridu naraw kif ħajkollhom. Għaliex kulħadd għandu dritt li semma l-vuċi tiegħu u forsi hawn nies li ma jafux jesprimu ruhom b'mod tajjeb. U kultant persuna forsi li taħseb li huwa aggressiv, allura taħseb li huwa mhux persuna adattati li jista' jikkontrolla lalilu nifsu u lanqas ukoll il-familja tiegħu. U qed irid iħares minn ħafna angoli differenti. Kultant ma tkunx taf kif se taqbad tirrispondi dawn it-tip ta' telefonati. Kien jieħdu telefonata oħra. Baxxu l-volum tat-televiżjoni. Din itkellmu wkoll dwar l-aċċess tat-tfal, il-pika li tinħoloq bejn il-koppji li sfortunatament twassal ukoll anke għal diżgwit u li tkun ta' detriment psikoloġiku anke wkoll għat-tfal. Għax dinha forsi ftit li xejn qegħdin wieħed jaħseb fuqha. Tfal u tfal ma jkunux jafu. Tfal tista' tgħid li jkunu jafu kollox. Għandna telefonata oħra. Hello. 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 Għajdinna ħabib. Ħanka l-għam l-avvokat li kien borda. Ma ħank l-ewel net għajdinna slim, għajdinna ħabib, għajdinna. Ma mux fuq il-sujġet, fuq il-sujġet iħu, nistan nitkellem. Skont suġġettu biex ma nizvijax. Jena ma għafiflek. Ma nizvijax, lej għu fred, nizvijax il-lum, nizvijax. Senjur, il-lum ma nizvijax, ħalibqa fuq il-sujġet, għax ma taċ fad l-naħi. Dott. Il-fatt il-pika li tidħol il-pika. Hemmhekk smajna wkoll aktar kmieni li s-sur Anthony Cauchi li qal isma' il-pika ma tiġix minn żewġ naħat skontu, imma tiġi minn persuna waħda u naħa l-oħra tkun qiegħed tiddefendi ruha. Temmen int b'dan l-argument? Jeżisti kollox, iva. Rajt koppji li kif qed jgħidu li l-pika tkun ġejja minn parti waħda. U naħa l-oħra letteralment jiddefendi biss. Rajt koppji li xi ħadd jibda u xi ħadd ikompli sakemm jgħu it-tnejn. Rajt koppji li jibdew. Jgħu it-tnejn. Iva. Rajt koppji li jibdew tajjeb u jispiċċaw letteralment ħażin. Imma dikha mhux konsolazzjoni fil-verità. Jiġifieri il-root of evil, jekk irridu nibdew minn hemmhekk, x'inhi? Il-pika. Mela, jekk qed nidentifikaw il-problema u nisimgħuha ħafna drabi għax il-pika għax it-tfal ibatu, mela ejja nindirizzaw dik. Għaliex jekk nindirizzaw dik huwa l-ġenituri li jridu jindirizzaw dik id-diffikultà, jekk aħna rridu naslu, l-ewwel konna qed ngħidu, rridu naslu hawnhekk illi jkollna il-joint parenting flimkien li hija ideali, sitwazzjoni ideali. Irridu nibdew minn ximkien. Il-qrati jaċċettaw jekk juru li kun hemm better. Jekk koppja tmur. Iva. Qudiem il-qrati tagħna. Biftejim hekk. Biftejim, li tgħid aħna ħa naħdmu ġimandi u ġimgħa pereżempju, jew kif qegħdin ngħidu. Jaċċettawha. Jaċċettaw? Jaċċettaw. Jaċċettaw għattu kol inti il-ħatmu sidek billi inti t-mura t-fara, għamil kas hemm ġenitur, hemm il-missier, il-dan jaffordja li għandu negozju tiegħu u jmura t-fara, u jagħmel setgħin magħhom u jwassalhom lura d-dar. Kull jum. Jista. Jaċċettawha. Jiġifieri il-qrati li jridu għaliex il-liġi jekk torbothom illi jkun hemm l-istabilità fil-ġranet skolastiċi. Mela, jekk koppja biex ngħidu kollox, għax jiena ftit ilu qed lek jaċċettawha, però jekk koppja ħa tmur b'kuntratt li ma joffrix stabilità, dak il-kuntratt mhux ħajġi awtorizzat, jiġri jekk inti ħajkollok ġurnatek u ġurnatek u ġurnatek u ġurnatek, dak mhux ħajġi awtorizzat. Imma jekk inti ħa tipprovdi stabilità b'xi mod u b'timetable ta' stabilità u fl-isfond forsi ta' pattern ta' xogħol illi l-ġenituri għandhom. U timetable u drawa li tfal kibru biha. Għax jiddependi wkoll l-etajiet ta' tfal. Jiddependi wkoll il-vuċi ta' tfal. Jiġifieri f'dak il-każ għalhekk jiena bdejt id-diskors fil-bidu jiddependi minn kull familja u minn kull ċirkostanza. Jiġifieri inti qatt ma tista' tgħid mela allura issa dieħa tkun in-norma tagħna illi ħannibdew ikollna dat tip ta' digriti alla ħares il-liġi tajtek, għax allura dak kollu li jinna niddiskutu daw is-snin kollha illi l-liġi tal-familja hija sabiħa għaliex kull familja hija trattata
ad-doq, kiġifirina ħanara ċirkostanzi u l-qorti tara ċirkostanzi ta' kull familja, kif trabbew daw it-tfal, kif eċu daw it-tfal, kif eċet din il-familja, kif eċet din il-koppja. Allora, l-ura jek namlu dan il-strategija, da' kollu ħanar muħ, le, ma jistax ikun. Iġifiri, ħatasal għalija imma tittara kull familja kif eċet. U jiena dejjem ngħid li jekk il-problema qed jikkreawha l-ġenituri għaliex iridu l-istess ħaġa it-trobbija jew iktar mill-trobbija il-ħin mat-tfal u jekk il-ġenituri waqgħu fil-pika, ejja nibdew billi nindirizzaw dik. Għax jekk nindirizzaw dik u jiena għalhekk qed ngħid li wasal iż-żmien illi jkun kważi kważi obbligatorju legalment, illi fejn ikun hemm ċertu sitwazzjonijiet fejn aħna qed naraw illi daw l-imbirka tfal qed jiġu letteralment imġebda minn aħ u minn oħra minn kull ġenitur nindirizzaw dik id-diffikultà u nippruvaw mhux insolvu għax fil-verità Karl m'intix ħassolvi, imma il-bniedem jitgħallem jikkontrolla jew jitgħallem jgħix b'dak illi fil-verità ma jistax ibiddel. Jekk aħna jirnexxielna nagħmlu dik, allura mbagħad ħatkun ħafna iktar faċli li naslu fejn eventwalment kulħadd jixtieq jasal għax ħana jduha kif inhi Karl. Illi inti jkollok il-piż tat-trobbija illi jkun kif tgħid maqsum illi jkun shared, naħseb kulħadd jixtieq għadik, kulħadd jixtieq illi jkollu jumej fil-ġimgħa li jkunu letteralment tiegħu u mhux b'impenji ta' tfal li jwassal lemmulaw u li jħuħsib it-tfal speċjalment jekk ikunu ta' ċertu età. Jiġri naħseb jiena ma naf il-ħadd li jgħidlek jiena imqar jekk noqgħod id-dar ma nara xejn ma nagħmel xejn li forsi nikox ħaġa u nara naqata' li ġin għandi ftit ħin għalija tintaqa' ma' ħafna ġenituri, ma' ħafna ommijiet illi jgħidulek jiena m'għandix ċans għalija nnifsi. Jiġri naħseb ħadd mhu ħajjiġħad dik dik xi ħaġa li tkun tajba għalih. Però rridu naraw fl-isfond ta' kollox kif ħanaslu għalija dik b'mod sinċir. Aw ħafna mistoqsijiet għandi kemm ftaħt il-WhatsApp tagħna u l-Messenger aw ħafna domandi hemm xi ħadd fuq linja wkoll, importanti li jkun fuq is-suġġett tal-lum. Hello, insellim lek, ħabib. Hello, għallof sitta tajjeb, kalli lek u profet tal-program. Grazzi, għajdinna. Għan kellem l-avokat, għajek joġ. Għajdinna. Nirringrazzjak. Jena għandi tifla u kella żewġ subir żgħar. U ma baqgħet ma' raġel għax maħadġuna għadizejbil. U tintefet ma' ieħor. U konna mmorru għara kemm ma' fi bniex ġustizzja, kien isawa ta' kuljum. Kont mmur nell-apport ta' l-asfa ta' distret jibtla kuljum isawa ta' u jimlija kollha t-benġil. Isawa t-tfal għax ma' kienu xtiegħu it-tfal. Meta kont ngħidilhom għax jiena kont nill-apport ta' mull-asfa mhix tajdihom jitlaw għax 10 għalik, dejjem kienu jgħidu li tieħu passi bl-avukata, flus ma kellix, spiċċat barra u marret shelter tan-nisa minn daw tal-appoġġ, ma nafx jgħidu lu ta' quddiem li żmedġ birkel kara. Kull jaqbadni bi kien li nkun ħankun ħanaqbes kien kal. Għax dan kont immur jien nara żewġ titfal mdenġin ma' wara l-ħadid ishom ġo shelter kienu qed huwa l-verità kollox li għandha bżonn. Imma dik li kont nara lilhom wara l-ħadid jgħidu li nannu ħa niġi u ma nistax inġibhom lura. Li kont nieħu kull meta nill-apporta jien jgħidu li qabbad l-avukat legali bla flus. Mmorru jitolbu għuna l-flus. Immorru fitxu l-qorti biex forsi nsibu avukat, kollha jitolbu kif flus, jgħidu lek bla flus, ma tkun veru xejn, kollha jkunu jridu l-flus. Saħan sitra spiċċet ħarġet minn hemm, reġgħet kriż 500 fix-xahar tgħix bidaw iż-żewġ titfal u kull ma għandha 500 u għandha 500 kera. Il-gvern vera jgħinha 180, imma mbagħad bil-180 tittaddi l-uniformi. Kollox għandhom bżonn. Meta tmur għall-mantiment ta' misser it-tfal, kollha jgħidula għax kien warahom disabled telqu wara sena tnejri huma. Kif jisimgħu li ma jimxux jitilquha. Għal ieħor għamel l-istess. Issa qabni lhom li l-bambin ħarġu jimxu wara nġajnihom it-tfal ġejjin biex jarawhom. Xorta mantiment ma ħadna qatt. Issa allura jawm id-dadi, għax qed wieħed minnhom darba minnhom qed tutik ngħidlu li d-dadi tiegħu inti da, għalli li aħi għalli ta' qatt trid jarah wara 6 snin dan jiġifieri. La mantiniment xejn, fejn trid tmur allajna. Ħabib tiegħi, ħabib. Jgħidulek Karl, jgħidulek
Murġo shelter. Ħan tkellmek naqra. Ħan rek ma fimtek sewjin, ta? Inti għattinna li għandek. Puri, issa nisma xtej. Innannu da. Fis. Nistan kelmek jew le? Aha, ija. Inti għattinna li t-tifla tiegħek għandha żewġ titfal, u xek? Ija, żewġ sobiħ. U żewġ titfal u ma tal-istess missier? Le, mux ta' żewġ missier. Uħet ta' missier, t-twilet ta' għajħek u l-ħor u kol. Mux ta' missier jħor ma' ek twilet. U t-tfal għandhom xitib ta'? Uħet għandu 7 u l-ħor għandu 4. U t-tfal għandhom xitib ta' disabilità? Ok, għorajt, ħabib tijaj, nirringrazzjaw ħafna li samdi l-esperienza tijak maħna. Ok, grazzi li l-ek taħabib li għamilt kuntat maħna. Il-senjur għamil punt importanti u koll li naħseb wasal għal-riforma fil-qrati taħna. Karl, il-manteniment, kemm il-darba, nisimaw problemi kbar, persumi biex jiġbru. Il-manteniment, jinnajt illi wasalna fi żmien ukoll illi d-digrit awtomatikament, jekk titloba jtuwilek, l-qrati, illi d-digrit awtomatikament jinvolvu l-employer ta' dak li jkun biex jinqata' direttament mis-salarju. L-ewwel nies nevitaw issa bħallum, taf x'kien hemm il-qorti tal-familja, Monday and Fridays, nies illi ma ħallsux il-manteniment. Lista l-istun, pereżempju, ta' 60-70, każ issa ħalliha bil-COVID isiru qed isiru bil-ħinijiet u imma. Għalfej, din huma ħela ta' ħin u ħela ta' riżorsi tal-qrati tagħna, tal-maġistrati tagħna. Jiġifieri naħseb wasal ukoll iż-żmien. Il-liġi tal-familja sabiħa kif konnet ngħidu għax tevolvi ma' żminijiet, jiġifieri rajna ma' żmien id-drittijiet u kollox. U waħda naħseb mill-importanza illi l-emendi li għandhom isiru proprju f'daw il-każijiet. Jiġifieri bdejna mid-drittijiet tat-tfal. Il-co-parenting, pero għanna wkoll l-obbligi ma rridux ninsewhom u ħafna mid-drabi kultant għax in-natura kultant tal-bniedem dik li hi wkoll illi għandu drittijiet però ma rridux id-mirijiet. U fl-isfond tal-manteniment anke importanti li qed jgħid dan ir-raġel qed isemmi shelters, qed isemmi tfal, qed isemmi tfal ta' età jiżgħar, 7 u 4 nuqqas ta' manteniment, toqgħod titra l-qorti, li tissib avukat titħallas l-avukat għax ovvjament dana kulħadd ovvjament il-ħin tiegħu huwa li hu. Veri, hemm inħoss li hemm ċertu affarijiet illi għandhom jiġu indirizzati fl-isfond tar-realtajiet li jiddiskutu jgħallmuna għan-nies. Konklużjoni għallum għal din is-sessjoni waqt illi konna qegħdin nisimgħu dan kollu, finalment ħafna jgħidu li fallejna. U fallejna f'liema sens? Fallejna fl-edukazzjoni għaliex kieku kulħadd b'xi mod jew ieħor jaf u jerfa' r-responsabilitajiet tiegħu. Daw l-istejja li għadna kif smajna illum did-diskussjoni kważi kważi kienet tkun li saret għal xejn. Flok qegħdin naraw kif ħanamlu biex nindirizzaw ħajkolli ngħidha ta' l-injoranza, il-misinformazzjoni, in-noqqas ta' informazzjoni, in-noqqas ta' kompassjoni, in-noqqas ta' responsabilità. Qegħdin nippruvaw noħolqu ħafna sistemi oħrajn, ħafna NGOs, ħafna qdiet, ħafna drittijiet, ħafna idejat tamħuħ biex fuq kollox imbagħad back to square one u ma naslu mkien. Jiena naħseb illi punt kruċjali għal id-Dr. Sharon Mizzi huwa li f'każ ta' separazzjoni għandu bżonn ikun hemm nies u meta tnajt nies li jkunu vera kwalifikati li jistgħu jgħinu li l-koppja tasal f'kompromess għal ġid b'mod partikolari ta' tfal. Però qabel naħseb li hemm bżonn li kemm konna nitqgħu għax ta' kana mhux ta' kana u għax hekk u għax l-oħra. Li jekk persuna ħajkun responsabbli illi għal kostu l-pjaċir tiegħu ġabet kreatura fid-dinja irrid jerfa' r-responsabilità tagħha. Ma biex ikun jaf illi għax ħajamel il-pjaċir u l-gost illi juħu għal ftit ħin wara xi ngħidha u tfuq barra illi nitlu lura ħan nuża l-kelma goffa żibel patata minn barra għax ħadna gost ti tkun taf li hemmhekk inti irid ikollok ir-responsabilità tiegħek. Tgħidli allura kulħadd pur, kulħadd bravu u minnu naħsbu li hu tajjeb jew kellha perfett qatt ma żbalja da żgur li żbalja. Ħseb wara min jiżbaljaw nies orrif
Naħseb wara nies li mhumiex sfortunata mentorju, għax mhux kulħadd u għarefu. Naħseb minn hemm irdu nibdew. U nibdew iridu minn tfal. Meta nkunu żgħar, niddiskutu, nalmuhom, naraw kif nistgħu li għadha pedata jkollna soċjetà illi dawn id-diskussjonijiet nibdew nagħmluhom biex intejbu u biex naraw kif ħansiru aħjar. Mhux kif ħanaraw, kif ħana biex insorbu l-affarijiet li hemm u mar. Ma naf din hija l-opinjoni tiegħi. Dr. Mizzi, nirringrazzjak. Grazzi Karl, interessanti kienet. God bless you għax-xogħol li tagħmel fis-soċjetà tagħna. Nippruvaw, però jiena dejjem qed taditu l-snin, it-tfal ibatu biex nalqu biha di forsi min qed jismana joqgħod jgħuden ftit. It-tfal ibatu skont kemm il-ġenituri tagħhom iriduhom li jibatu. Ġifieri jekk inti għandek sitwazzjoni bħal nies li ċemplu u qasmu l-esperjenzi tagħna, għandu jkun hemm il-maturità u jekk ma jkunx maturità miż-żewġ naħat, nibda jien l-ewwel, ngħid jiena x'nista' nagħmel, x'nista' jiena forsi nċedi, x'nista' jiena nikkomprometti biex it-tfal tiegħi li ġew fid-dinja mhux għax irid jien, mhux għax talbu huma, b'xi mod inneħħilhom, forsi naqra għall-bidu mid-batija illi qed jien u missierhom qed indaħluhom fiha. Jiġifieri jekk nibdew minn hemm pass pass, nemmen illi jkun hemm soluzzjonijiet ħafna ikbar u aħjar. Sinjuri, jibqgħu magħna.